Iż-żmien li Malta kienet titmexxa mill-barrani, il-kisba tal-indipendenza, il-ħelsien u sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Dawn l-avvenimenti kollha se jkunu trattati fi produzzjoni ġdida tal-attur veteran Mario Micallef. Fil-fatt l-isem tal-produzzjoni huwa Il-Mixja ta' Malta. Dwar din il-produzzjoni tkellimna ma' Mario nnifsu. Narrazzjoni tagħha jien sa nibda mill-ħakma ta' diversi pajjiżi u potenzi li kienu jaħkmu propju lil Malta. Meta l-Maltin u bat ma felħux iktar joqogħdu għar-rieda ta' dawn il-pajjiżi li jridu jagħmlu bihom li jridu jibqgħu jiddominawhom. Allura ir-rivoluzzjoni, ir-rewwixti tal-7 ta' Ġunju tal-1919 kienu propju episodi li wittew it-triq biex Malta tieħu propju il-ħelsien tagħha tieħu l-ewwel indipendenza u nibqgħu għaddejjin sa fejn wasalna llum. Din il-produzzjoni hija adattata biex iż-żgħażagħ jifhmu aħjar l-istorja ta' Malta. Dan huwa rakkont interessanti ħafna u rakkont li nemmen li l-aktar li hu mirat huwa propju għaż-żgħażagħ għaliex iż-żgħażagħ dawk iż-żminijiet ta' 1964 meta għadna l-indipendenza jew kienu għadhom ma twildux jew kienu għadhom żgħar ħafna forsi ċerti episodi ma jiftakruhomx għalhekk se tkun interessanti u għalhekk qed ngħidu aħna li kull min iħobb l-istorja ta' Malta għandu jattendi għal din il-produzzjoni. L-iskript huwa mfassal u adattat minn Alfred Palma li jibbaża dan il-monologu fuq tarif storiku tal-professur Henry Frendo. Iżda Mario Micallef jispjega kif dan mhux sempliċiment monologu biss. Allora daħħalna filmati oriġinali waqt in-narrazzjoni tiegħi l-udjenza qiegħda b'mod viżiv tara dawn il-filmati oriġinali ta' dawk iż-żminijiet tal-epoka li nkunu qegħdin nitkellmu fiha, se naraw ir-ritratti, se naraw poeżiji tal-professur Oliver Friġġieri propju adattati għall-episodji li se nsemmu, se jkollna wkoll kant live u mużika minn Vince Fabri u Diane Micallef. Kollox ma kollox se jkun spettaklu li n-nies żgur se tuħu pjaċir bih. Il-produzzjoni Il-Mixja ta' Malta se tittella mill-Kumpanija Talenti fit-Teatru tal-Kavallier ta' San Ġagbu il-Belt is-Sibt u l-Ħadd 13 u 14 ta' Jannar. Biljetti jistgħu jinkisbu mill-box office ta' Spazju Kreattiv jew kreattività.org.